Marina di Ragusa hija waħda mill-aktar żoni kostali popolari fir-reġjun. Port modern, bajjiet bir-ramel fin u promenades li jistednuk biex tippassiġġa u tgawdi. Hawnhekk tista' tieħu kafè fil-pjazza, toqgħod ħares lejn id-dajjes tal-lussu li jżuru l-marina jew sempliċiment tirrilassa tisma' l-mowġ ħabbat. Matul din il-ġurnata se nesplora l-qalba ta' Marina di Ragusa. Marina di Ragusa hija żona mill-aktar popolari u faċilment niddiskrivija bħala l-ħarba perfetta għal kulħadd. Bħalissa tingawdi passiġġata rilassanti tul il-lungomare u dan il-lungomare joffri ħafna għażliet fejn tista' tgawdi kafè, xi bibita friska u anki ġelateriji. Pratikament timxi tippassiġġa u tgawdi it-tomiet.